Bl-sfida kbira li l-sim Malti ftit li xejn isib postu fuq il-pjattaformi tal-medja soċjali, l-intelligenza artifiċjali titqis bħala għodda essenzjali biex il-Malti jkun preżenti wkoll f'din l-era diġitali. F'konferenza li trattat l-użu tal-medja soċjali fis-servizz pubbliku, is-Segretarju Parlamentari għall-Ekonomija Diġitali Silvio Xkembri qal li l-istrateġija li se jniedi l-Gvern dwar l-intelligenza artifiċjali titratta wkoll aspetti soċjali bħalma l-sim Malti. Rridu nħarsu wkoll lejn l-aspett soċjali. Eżempju lejn l-aspett tal-lingwa Maltija. Il-fatt li qegħdin nirriskjaw li l-lingwa Maltija tisparixxi minn fuq pjattaformi diġitali. Illum il-ġurnata rar issib nies jitkellmu bil-lingwa Maltija fuq pjattaformi diġitali. U allura qed naħsbu wkoll sabiex kun hemm għodot neċessarji ħalli l-lingwa Maltija tagħna tibqa' ħajja. Ważit jgħid li l-Gvern qed jesplora l-benefiċċji tal-intelligenza artifiċjali biex itejjeb is-servizz pubbliku. Is-Segretarju Permanenti ewlieni Mario Kotajer spjega kif l-intelligenza artifiċjali hija opportunità li se tbiddel il-mod ta' kif jingħata s-servizz pubbliku. Minflok nistennew in-nies li jiġu bżonn is-servizz pubbliku, allura l-AI jittina l-possibilità li anki nilħqu u anki neċċedu l-aspirazzjonijiet tan-nies. Allura rridu nħejju għaliha sew u lan aħħari tas-servizz pubbliku, it-tielet viżjoni tiegħu wara tnejn li kellna fejn bdejna l-aċċessibilità tas-servizzi tagħna. Mbagħad il-one only principle li inti tagħti l-informazzjoni darba lill-Gvern. It-tielet viżjoni tagħna lejn servizz ta' eċċellenza twassalna biex nabbraċċaw biex we take on board l-AI ukoll. Il-kap ta' ċivil sostna illi l-intelligenza artifiċjali tkun sostenibbli biss meta l-informazzjoni tinġabar b'metodi trasparenti, kontabbli u leġittimu li waslu għal fiduċja taċ-ċittadin fl-użu tat-teknoloġija ġdida. U saħaq li bil-pjan ta' digitalizzazzjoni li qed ikun u se jibda jkun implementat fis snin li ġejjin se nkunu timpoġġu l dan il-Gvern u s-servizz pubbliku bħala il-mera tal-futur. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.